nafuh bħala l-awtur ċelebrat José Stagno, iżda se jintroduċi lilu nnifsu mill-ġdid bħala l-artist viżiv Shane Piacevoli, bl-eżibizzjoni Protection No Longer Assured. Din se turi viżwali oriġinali li ġew ispirati minn films Ġappuniżi. L-eżibizzjoni infetħet f'Madrid fi Spanja. Jiena min jafni jaf li minn dejjem inġemma it-toys il-ġugarelli, speċjalment ta' sensilijiet Ġappuniżi bħal dawk li konna naraw meta konna tfal. Waqt il-pandemija bdejt nara fuq Instagram ix-Xinies Amerikani l-aktar jieħdu ritratti ta' dawn it-toys ta' finti f'pożi ishom ħarġin mill-films u bdejt nitħajjar nagħmel xi ħaġa simili. Fil-bidu kont bdejt bħala ċajta kważi, fil-fatt kont noħodhom ir-ritratti bil-mobile tiegħi. U bdiet minn hemmhekk insomma u dejjem inżid bil-followers fuq Instagram sakemm fl-aħħar saru jafu bija n-nies wara dan il-mużew f'Madrid li jismu appuntu Espacio Solo. In-nies jafuni bħala Shane Piacevoli, artist viżiv. L-eżibizzjoni jisimha Protection No Longer Assured, hija group show fejn qegħdin jieħdu sehem madwar 30 artist minn madwar id-dinja u qed tittella fl-Espacio Solo f'Madrid. Qed tibqa' għaddejja sal-aħħar tas-sena. Jiena kont bdejt nieħu r-ritratti għax xi darba kont kittieb 4 kotba u kont nieħu pjaċir u kienu pjuttost popolari, però aktar ma beda jgħaddi żmien aktar bdejt inħossni imjassar biex ngħidlek minn lingwa li jitkellmuha biss 500,000 ruħ u li ftit ħafna minnhom dawk interessati fil-qari. U allura dejjem ħsibt li l-arti viżiva setet teleb dak ix-xkiel lingwistiku li kien jeżisti bil-kitba tal-Malti qed tifhem għaliex hija aktar immedjata m'hemmx il-lingwa involuta u dak li jkun jista' japprezza irrispettivament mill-liema lingwa jkun jitkellem hu qed tifhem u kien għalhekk li bdejt nesperimenta bl-arti viżiva. Però aktar ma bdej għaddi żmien u aktar ma bdejt inżid bil-followers fuq l-Instagram tiegħi aktar bdejt noħodha bis-serjetà u anki għaliex bis-saħħa tal-pandemija u l-ħin ħieles kollu li kellna dak iż-żmien kelli l-lussu wkoll ta' żmien fejn stajt nitgħallem nieħu r-ritratti kif suppost, ħaġa li qatt ma kont għamilta qabel għax kulħadd jieħu r-ritratti ta' finti appuntu bil-mobile. Il-proċess huwa wieħed pjuttost sempliċi, noħloq xena li tkun qisha xena minn film, pereżempju karattru bħal Godzilla li ikun qiegħed jeqred belt, pereżempju noħloqha bil-ġugarelli tiegħi u bil-modelli tal-belt bini żgħir ta' finti minjaturizzat. Imbagħad noħdulhom ir-ritratti. Wara ovvjament imbagħad ir-ritratti ikun hemm l-proċessar li jsegwi wara. L-għan tiegħi jkun dejjem li nqarreb aktar lejn dak li tara fuq l-iskrin. U ovvjament imbagħad l-arti żviluppat dejjem aktar biex tinkludi affarijiet bħal subtitles pereżempju li wkoll minħabba l-background tiegħi bħala kittieb joffru li spunti fejn kun nista' nimraħ aktar artistikament fejn xi kultant naqsam xi ħsibijiet li jkunu għaddejjin minn ġa moħħi dak it-tip ta' affarijiet. L-esibizzjoni qed tittella Madrid passejn bot mill-Prado fil-Mużew tal-Kollezzjon Solo, Espacio Solo. Mużew li jikkollezzjona xogħlijiet ta' arti kontemporanja minn madwar id-dinja. Kienu huma li inkoraġġewni nkompli nirfina xogħli insomma u kien hekk ukoll spiċċajt biex nieħu sehem f'din l-esibizzjoni li hija wkoll id-debutt tiegħi bħala artist viżiv.